Wet mill-isba kapolavuri li għana ta' Mattia Preti u għal-kwadru titulari ta' l-martiru ta' San Lawrence fil-kolleġġeta tijaw fil-Birgu. Fil-1689, Preti nkuruna l-karriera tijaw, wet mill-ikbar pitturi fuq tila li wet isib f'Malta, madwar 4-6 metri, maħdum meta kellu 76 sena. Id-ditta rikub ġiet f'data bir-restaw ta' dan il-kwadru li bħalissa jinsab fi stadju avvanzat. Ir-restawratur Rodri Cabela tkellem magħna dwar il-qagħda kif instab dan il-kwadru. Kellu bżon restawr u mainly strutturalment kien qed ibati mhux ħażin minħabba li t-tila li twaħlitlu f'restawr li sarlu fis-70s ma kienx għadha b'saħħitha biżejjed li tiflaħ kwadru ta' dan il-proporzjon. Hawnhekk qed nitkellmu l-ikbar kwadru li nafu li t-terma tiegħu Preti fuq tila. Ġew innutati xi ħsarat fil-kwadru kawża taħbit mill-ajru fit-tieni gwerra dinjija fil-kopla, kif ukoll ħsarat oħra li ġarrab ma' żmien. Dan fil-waqt li ħarġu bosta pentimenti minn idejn il-Preti biex jemenda xi affarijiet. Huma wettqu studju xjentifiku sabiex iservu ta' gwida waqt ir-restawr. Fosthom teħita ritratti infrared li jiżvelaw dettalji li l-għajn tal-bniedem ma taqbadx. Qabel għalabor aktar dwar l-isfida prinċipali tar-restawr. Anki l-loġistika biex tara fejn ħataħdem ċertu kwadru. Dan id-daqs. L-ikbar sfida tagħna kienet li nagħmlulu r-rintilar, r-rintilar ta' dan il-kwadru saritlu tila ordnajna tila apposta għalih li anke m'għandix sim. Sim hija l-ġonta tal-canvas, jiġifieri darna xilna nagħmlu tila, nagħmlulu relining. Canvas illi hija waħda u sħiħa. Saru diversi trattamenti oħra b'materjal reversibli, fosthom it-tindi fuq it-tila biex ħarġu figuri mottija u t-neħħiet ta' madwar 40 kilo ta' kollha forte mir-rintilar preċedenti. Bħalissa r-restawr wasal fl-istadju tal-applikazzjoni tal-ġips biex imbagħad isir l-irtok u l-verniċ tal-aħħar. Finalment, ir-rintilar se jitwaħħal ma' tilar ħafif tal-aluminium, iżda li jiflaħ ċertu piece b'sistema ta' mogħol mad-dawra. Il-kanonku arċipriet Karm Buzuttil tkellem dwar il-kobol tal-kwadru għall-patrimonju Malti. Dan huwa prestiġju ta' pajjiżna, mhux għan-nies tal-Birgu biss il-Vort il-Vittorjożani, imma da huwa prestiġju għal Malta. M'għidx naraw biss lil San Lawrence fuq il-Gradilja, imma hawnhekk qed jippreżenta il-proċess ta' esekuzzjoni rumana. Dan hekk kif San Lawrence kellu jieħu l-martirju wara li m'għoddix edit ta' Diocletiano biex iqim li għall-att Rumani. Ir-restawr li qed isir fl-oratorju tal-Kurċifiss ġie ffinanzjat mill-Bank of Valletta u se jiġi inawgurat nhar il-ġimgħa li ġej.